illum huwa ġurnata importanti għal grupp tagħna. Huwa l-75 anniversarju minn meta l-Ażiż Missieri beda jingħadda fit-tifrik tal-gwerra minn bini pubbliku. U dik iż-żerrija li nżeret dakinhar kibret u matul is-snin tat ħafna frott. Tajjeb illi ngħidu illi llum il-grupp jimpjega mal 1900 impjegat, għandna interessi varji f'diversi swieq differenti madwar Malta, noperaw ma' Malta kollha u jekk Alla jrid għada ħanpoġġu saqajna fil-gżira ta' Għawdex ukoll.